Minkejja d-dikjarazzjonijiet ċari miktuba iswed fuq l-abjad f'rapport tal-Ombudsman dwar inġustizzji li saru fi promozzjonijiet fl-Armata, xorta waħda għadha ma ttieħdet l-ebda azzjoni u l-Prim Ministru qed ikompli jinjora r-rakkomandazzjonijiet mogħtija lilu f'dan ir-rapport. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet ingħataw aktar minn sena ilu u jitkellmu dwar il-bżonn li dawn l-inġustizzji illi saru fl-Armata jiġu riveduti ħalli persuni li applikaw bid-dritt u bil-kompetenzi mitluba issir ġustizzja magħhom. Rapport fit-Times of Malta jikkwota kelliem mill-Uffiċċju tal-Ombudsman illi jgħid li l-Ombudsman għadu qed jistenna azzjoni min-naħa tal-Gvern, azzjoni li mhux talli ma waslitx iżda talli qed tkun injorata bil-Ministru tal-Intern Michael Farrugia jgħid li ma jaqbel xejn mar-rakkomandazzjonijiet. Dan ir-rapport kien sar fid-dawl ta' promozzjonijiet li saru fl-Armata eżatt ftit wara l-elezzjoni tal-2013. 4 promozzjonijiet fi 3 xhur għal Jeffrey Kurmi u Mark Mallija li minn maġġuri laħqu brigadier u kurunell rispettivament. Maġġuri oħra li applikaw u li ħassew li kellhom aktar esperjenza kienu ġustament urtati u resqu l-ilmenti tagħhom lill-Ombudsman li jinvestiga dawn il-promozzjonijiet. Ir-riżultati ta' din l-investigazzjoni kienu ċari. Il-promozzjonijiet saru b'nuqqas ta' professjonalità u kienu promozzjonijiet politiċi. Fir-rapport tiegħu l-Ombudsman kritika wkoll il-membri magħżula għal bord tal-għażla, membri li m'għandhom l-ebda idea dwar kif taħdem l-Armata. Dawn kienu jinkludu ex-ġurnalist ta' One News u uffiċjali tal-Customer Care fil-Ministeru tal-ex Ministru Manuel Mallija.